Għajdinna Mela, jiena smajtom sew jgħidu anka fil-ammont sa jkelli wieħed jiekol. Però, alright, naqbel għax hawn min jiekol b'abbundanza, però hawn min ma jikolx b'abbundanza, ma bad skonx jiekol. Mela, per eżempju, jien ma nikolx b'abbundanza, l-ikel tiegħi. Mela, aħna problema kbira li għaw, u tenkju għat s-semmija Romina, ma namlux distinzjoni bej raġel naqra zaq u obeżità. Differenti, mux ovvja mela. Obeżità hija kondizzjoni medika, obeżità qed nitkellmu. Illi jekk forsi anka Wilfried jista' jillowdjalna mala jekk għandu ċans tal-BMI. Da qed ngħidu li inti bħala proporzjon tkun ħafna aktar minn persuna li huwa overweight. Hemm range ta' però qar minn hekk hemm obese tu. Għax il-problema tiegħi hija l-eżerċizzi li jiena għamme bit lazy biex nagħmel exercises għaliex kważi l-Maltin kollha. Ġifieri aħna mmettija, fimt? Però jekk nibda all right, insib il-weight tiegħi u nkun irid naqra dik naqra push biex nibda meta bdejt kienaw min ippush jani, meta bdejt vera mor tajjeb, qed nitkellem għalikom. U xi ħaġa oħra hija l-ħelu fejn jidħol is-sokkor. Inti ġifieri dik hija Romina, jekk naraw iċ-ċart tat-tifla tiegħu hemmhekk. Ma tilix inti le xorta tajta dik id-naqra. U tajda missa taqqa d-dinja. Le. Però ngħidlek x'inhi għalfejn importanti. Il-parents tagħna naħseb tawna li rridu too much. It-tifla tiegħi kif imbagħad pereżempju ninduna immorru birthday, tieħu biċċa cake tikol nofsa too much. Għax imbagħad tidra ma tuħux ħafna zokkor, tidra li jisu saw għallajn, qed tifhem? Jiġifieri li nrabbu it-tfal dik hija step one. Naħseb jiena minn hemm biss ħanaraw differenza li jew it-tfal jibdew jitalmu iktar home economics, iktar. Però l hawn żgħażagħ li ma konxita? Ħafna. Hawn żgħażagħ li. Hawn iktar. Għala survey